għandna event li huwa teatrali, illi qabel ma kellniex teatru fuq il-bejt tal-Istitut Kattoliku. Il-Rooftop Series Summer Festival huwa avveniment artistiku annwali multidisciplinarju, intimu iżda fil-beraħ u li sam il-bidu tiegħu kien dejjem maħsub li jittella fuq il-bejt tal-Istitut Kattoliku fil-Furjana, minn fejn l-udjenza tista' tgawdi veduti panoramiċi tal-belt u tal-madwar. L-istaġun tal-2026 li jaqqad fih taħlita mżewqa ta' mużika live, teatru, opera u letteratura beda lura fit-30 ta' Ġunju iżda baqa' numru ta' appuntamenti eċitanti sa' Settembru biex tgħidilna aktar dwar dan illum ġejna nitkellmu mad-direttur artistiku Annalisa Xkembri. Għandna proġett li huwa parti mill-Archbishop's Delegate for Culture, Opera Nova, allura ħajkun kollaborazzjoni interna bejn Opera Nova u Rooftop Series. U qed noħolqu flimkien din is-serata ta' mużika klassika qed insejħula From Opera to Broadway. Għandna l-pjanista Maria Elena Farrugia li tkun qed iddoq live il-pjanu fuq il-bejt tal-Istitut Kattoliku u magħha ħajalternaw numru ta' kantanti klassiċi mix-xogħol ta' Opera Nova. It-tieni avveniment huwa esperiment esperjenzali qed ngħidlu jiena. Għandna duo quite emerġenti Malti li nisimhom Parpeduni huwa duo elettroniku u magħhom abbinajna band Spanjola, Flen, li hija band li hemm persuna Maltija fiha. U allura qed inġibu dal-element Spanjol u Malti fuq il-bejt tal-Istitut u bejniethom flimkien ħajħolqu serata ta' kollaborazzjoni fuq mużika ġdida u bejniethom irnexxinna niftehmu nikkonvinċu lil xulxin illi biex ma nkunux pas-soltu nisimgħu l-ewwel band u mbagħad nisimgħu t-tieni band, bejniethom qabel jagħmlu t-transition qed joħolqu track ġdid, mużika ġdida speċifika. Id-dati tal-attivitajiet huma l-ewwel waħda Opera Nova fit-19 ta' Awwissu, it-tieni serata Flen u Parpeduni fis-27 ta' Awwissu, il-bibien jiftħu fis-7 ta' filgħaxija, imma l-attività il-mużika tibda fit-8. Qed inħeġġu n-nies jiġu kmieni biex jaraw inżul ix-xemx, jistgħu jbillu griżmejhom, jistgħu jiklu xi ħaġa jekk jiġu bil-ġuħ u ġast jieħdu gost bl-atmosfera li jkun hemm fuq il-bejt ta' dal-post li ma tantx ikun miftuħ għall-pubbliku. Iktar informazzjoni fuq is-social media pages tal-Archbishop's Delegate for Culture.